Il-Prim Ministru fit-tmiem il-ġimgħa baqa' ma ċaħadx li ra l-inkjesta Vitals. Bil-Ministri tiegħu qed iħossuhom skomdi immens iwieġbu dwar din il-kontroversja li daħal fiha Robert Abela. Tant li l-Ministru Miriam Dalli spiċċat qaltilna li dawn huma biss leaks. Aħna rajna dak li huwa pubblikament magħruf. Fil-inkjesta Vitals fl-intir tagħha għadek ma rajtix. Kif qedlek il... Imma inti rajta mhux l-establishment inti. Le, jiena li rajna il-leaks fuq il-Facebook. F'kummenti lil Net News il-Ministru għażlet li mill-ġdid tagħmel referenza għas-suppost establishment li ma establishment ma rriditx tispjega eżatt minnu. Dan meta l-Prim Ministru tagħha xeba juża din il-frażi biex jiddevja mill-kwistjoni vera li qed tiġi diskussa bħalissa, ċoe l-ħtieġa li l-inkjesta Vitals tiġi ppubblikata. Intant il-ġurnalisti staqsew ukoll il-Ministru Dalli jekk hi u ser tkun qed tieħu post id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn bħala nominat għall-Kummissjoni Ewropea. F'każ li dan jittella l-qorti brabta mal-allegat involviment tiegħu fid-dil tal-isptarijiet. Bil-Ministru Miriam Dalli tiċħat li jitkellmet mal-Prim Ministru Robert Abela dwar dan u tgħid biss li min isemmi isima għall-Kummissjoni qed jibbaża fuq għajdut. Inti ġejta avviċinata mill-Prim Ministru minn xi ħadd biex tieħu dan il-post? Għajdut u għajdut. Fl-aħħar jiem kien il-Ministru Fearn stess li qal li hemm possibilità li hu saħansitra jirriżenja kemm il-darba ismu ikun implikat f'din l-inkjesta. Chris Fearn qed jibqa' jinsisti li dwar id-deal ta' Vitals huwa innoċenti. Iżda qal ukoll li jista' jitkellem dwaru biss u dwar ħadd aktar.